Il-gvern ta' Roberta Bela falla f'kull settur u huwa inaċċettabbli li qed ikompli tebba ir-reputazzjoni ta' pajjiżna għalhekk gvern ġdid nazzjonalista se jieħu d-deċiżjonijiet meħtieġa għal ġid komuni. Hekk qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech f'kumment telefoniku li sarlu l-ħadd filgħodu waqt il-programm Analiżi fejn tkellem fuq bosta affarijiet fosthom is-saga ta' Edward Cicluna, l-iskandlu tal-ID cards kif ukoll il-kriżi fis-settur tal-enerġija. Fuq is-saga ta' Edward Cicluna Bernard Grech qal il-Prim Ministru Roberta Bela ġie sfiduċjat mill-Ministri tiegħu stess tant li kellu jċedi għal dak li ridu huma. Dan apparti li saħaq li huwa inaċċettabbli li Edward Cicluna għadu gvernatur tal-Bank Ċentrali ta' Malta. Malli Edward Cicluna tpoġġa taħt akkuża, ċertament li l-pożizzjoni tiegħu bħala gvernatur ma baqgħetx tenibbli. Ma Roberta Bela l-ewwel iddefendih wara l-pressjoni min-naħa tagħna u anke jinktibt biex jiltaqa' l-Parlament u saħansitra tajtu fuq platt opportunità la u jien qbilna li għandu jitneħħa li nagħmlu mozzjoni u jkollna riżoluzzjoni mill-Parlament illi tgħid li Edward Cicluna għandu jirriżenja. Ma ċettax li għal-Parlament. Bernard Grech fakkar ukoll li Edward Cicluna se jingħata nofs paga wara l-pressjoni li saret mill-Partit Nazzjonalista. Dan fil-waqt li wiegħed li l-Partit Nazzjonalista se jkompli jagħmel pressjoni sabiex jitlaq għall-Parlament b'mod urġenti. Għax bqajna nagħmlu l-pressjoni bdejna ngħidu li dan mhux aċċettabbli illi jibqa' jieħu l-paga meta ħaddiema tal-gvern li jkunu investigati jew nkella jinsabu akkużati jiġu sospiżi b'nofs paga. Mbagħad ħarġu jgħidulna illi se jtuħ nofs il-paga. Dak li qallu qed jagħmilna pjaċir da ma jagħmel xejn, qed jagħmel ħsara lir-reputazzjoni ta' pajjiżna u jibqgħu jagħtuh il-paga meta l-qorti qalet li Edward Cicluna għandu jgħaddi ġuri. Għalina dan xorta mhux aċċettabbli. Mistoqsi fuq l-iskandlu tal-karta l-identità l-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li ma' kuljum li jgħaddi qed ikomplu joħorġu aktar mistoqsijiet. Dan apparti li Bernard Grech qal li l-Aġenzija Identità kienet ilha taf dan l-abbuż għal dawn l-aħħar sentejn. Hawnhekk Bernard Grech sostna li kull persuna involuta f'dan l-iskandlu għandha terfa' responsabilità. Issa din il-ġimgħa sirna nafu li Identity Malta ilhom tal-inqas sentej li kellhom suspett li kien hemm xi ħaġa ħażina. Dawn marru għandu l-pulizija sentejn ilu, dawn huma d-domandi li rridu nagħmlu u jekk iva, x'għamel Angelo Gafà? Ma kienx hemm investigazzjoni dwar dan l-abbuż. Jekk Identity Malta vera marret għand il-pulizija, għaliex ma għamel xejn Angelo Gafà? Brabta mal-kriżi tal-tuħ tad-dawl Bernard Grech qal li tidher evidenti li l-Labor falla f'diversi setturi u li huwa naċċettabbli li għattini sajf konsekuttiv qed nerġgħu naraw tuħ tad-dawl għal sija twal. Il-poplu Malti u Awċi ma jistax u mhux qiegħed jittollera iktar l-inkompetenza grassa ta' dan il-gvern. Din saret storja traġika fejn qisu għandna lotterija ta' kuljum nistennew biex naraw fejn imissu jinqata' d-dawl. Għal daqstant Bernard Grech aċċenna li gvern ġdid nazzjonalista se jagħmel investiment serju sabiex pajjiżna jibda miexi il-qudiem bil-poplu Malti u Awċi ikollu kwalità ta' ħajja aħjar. Gvern nazzjonalista malli jitla l-ewwel ħaġa jordni assessment tas-sistemi infrastrutturali kollha ta' pajjiżna biex naraw x'investimentu meħtieġ fl-infrastruttura biex pajjiżna jkun jista' jkompli avvanza. Mhux minn kriżi infrastrutturali għall-oħra, ma nistgħux aħna nibqgħu niddependu minn dawn il-kriżijiet. Jiena rrid pajjiż modern li jkompli javvanza min irid jinvesti ikompli jinvesti biex ikabbar l-ekonomija u joħloq jobs ta' kwalità bi kwalità tal-ħajja għal kulħadd. Giulia Falzon għal Net News.